skur xorta sibt fejn għandi mur bla ma notor mal-moment li nintala mal-kurrent hemm dawlen in fil-bord tama ġdida f'post frontieri, stati bandiri fejn ma sibx min jgħid jobot li taħdej jgħixu bħala waħda fratellanza bla kulura favur soċjetà fejn islim m'għandux tmiem għall-umanità fejn ħadd emarġinat jew iddiskriminat id-dabniedem abbużat minn tal-madwar fa' solidarjetà u rispett fil-libertà ħadd nifus taħt is-saqaj ħadd inqas minn jgħixu bħala waħda fratellanza bla kulura favur soċjetà fejn islim m'għandux tmiem għall-umanità mhix tant impossibbli li ngħixu f'armonija l-kol fil-paċi li kieku kull uman ikun kapaċi li jkun tassew uman fejn m'hemmx frontieri stati u bandiri fejn ma ssibx min jgħid jobot li taħdej jgħixu bħala waħda fratellanza bla kulura favur soċjetà fejn islim m'għandux tmiem għall-umanità Grazie, grazie.